Il-liġi tal-finanzjament tal-partiti tott ukoll għal kumpaniji kummerċjali tal-partiti politiċi u l-fatt li l-Partit Nazzjonalista kien f'sitwazzjoni finanzjarja ħażina mhijiex skuża Simon Busuttil biex jikser il-liġi. Dan kien il-messaġġ f'konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Laburista dwar l-iskandlu PAGI-PN l-għada illi iddomina l-faċċati kważi kollha tal-gazzetti tal-ħadd. Persuna m'għandix flus mhix liċenzja biex tmur tisraq u tieħu flus li hu ta' ħadd ieħor. Simon Busuttil kiser il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Huwa fals, qiegħed jikdeb, qiegħed iddaru mal-ħajt u din hija xi ħaġa li n-nies qed tapprezza, qed tifhimha u qed tara differenza bejn gvern illi daħħal il-liġi tal-finanzjament tal-partiti huwa l-iktar serjetà u Simon Busuttil illi jpaċpaċ ħafna u meta jiġi assijunno jikser il-liġijiet li nkunu daħħalna l-iktar serjetà. Kien hawn il-Ministru Bonnici nota kif Busuttil gideb ukoll meta ma' Times of Malta qal li l-liġi ma toċċ għall-entitajiet kummerċjali tal-partiti. Dikjarazzjoni oħra li saret fl-istess intervista kienet dik li issa Simon Busuttil mhux se jħallas il-flus lura, ġimgħa wara li qal li kienu flus maħmuġin u għalhekk se jroddhom lura. Zammit Lewis innota kif kien Simon Busuttil li ħoloq skema PAGI-PN u li mhuwiex kredibbli meta biex jiġġustifika emilu imur jitkellem dwar sitwazzjoni sab fiha il-Partit Nazzjonalista. Simon Busuttil qed jipprova jiskolpa ruħu minn każ bla preċedent li huwa aċċetta li negozjant iħallaslu żewġ pagi. Meta Simon Busuttil ma waqax mill-qamar u ġiew wara Marzu tal-2013 kiteb żewġ manifesti elettorali mill-inqas kien membru tal-Parlament Ewropew, kien mibgħut speċjali maħtur mill-Prim Ministru ta' dak iż-żmien Lawrence Gonzi u fl-aħħar mill-aħħar kien viċi kap. Ġifieri Simon Busuttil iġor ir-responsabilità ta' dak li ġara qabel. Iżda aktar minn hekk iġor ir-responsabilità ta' dak li ġara kemm ilu kap. Il-perjodu fejn mar fuq in-negozjanti u talabu iħallsulu l-paga tas-Segretarju Ġenerali u l-Kap Eżekuttiv. U dan li ħareġ sa issa għadu ma weġibx jekk hemmx iktar skemi bħal dawn.